Inħeġġukom sabiex tkomplu din il-mixja spalla ma spalla magħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni fid-diskors li għamlu id-Deputat Prim Ministru Ian Burge u d-Deputat mexxija għall-affarijiet tal-Partit Laburista Alex Aġud Saliba quddiem folla kbira ta' nies waqt l-attività politika tal-ewwel ta' Mejju fil-Belt Valletta. Iż-żewġ diskorsi kienu karatterizzati minn messaġġ wieħed ta' Partit Laburista fil-Gvern li mhux se jieqaf jinvesti fin-negozji, fil-ħaddiema, fil-pensjonanti, fil-familji, fiż-żgħażagħ fost l-oħrajn. Partit fil-Gvern li lanqas se jieqaf iwettaq ir-riformi favur kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u Lawċin. Id-Deputat Prim Ministru Ian Burge tenna illi il-Partit Laburista huwa il-veru partit li jemmen fin-nies u li jismagħhom. Din hija d-direzzjoni li dejjem għażel il-poplu Malti. U din hija d-direzzjoni illi fuqha ħdimna bħala Gvern f'dawn l-aħħar 12-il sena taħt it-tmexxija tal-Prim Ministri Joseph Muscat u Robert Abela. Gvern bi prinċipji sodi u bil-grinta tal-Partit Laburista. Dr. Burge tenna wkoll dwar dak li għad irridu niksbu, dak li għad irridu nirbħu fi żmien li ġej. Minnaħa tiegħu id-Deputat mexxej u Europarlamentari Laburista Alex Aġud Saliba semma il-ħemel ta' miżuri li wettaq Gvern Laburista fl-aħħar snin fosthom dawk favur il-ħaddiema kollha. Għalhekk illum niġu hawnhekk qudiemkom b'wiċċna minn quddiem u nistaqsukom jekk tridux aktar, tridu aktar u jekk verament tridu aktar, inħeġġitkom sabiex tkomplu timxu din il-mixja magħna. Timxu din il-mixja spalla ma spalla magħna, spalla ma spalla mal-Prim Ministru tagħna Robert Abela illi wera bil-fatti illi dejjem ħabb, dejjem żamma qawlbu il-kawża tal-klassi tal-ħaddiema. Iż-żewġ deputati mexxejja anke nnutaw in-nuqqas ta' kredibilità tal-Partit Nazzjonalista u kif dawn moħħhom biss biex jattakkaw lil kull min huwa Laburist. Madankollu huma temmew id-diskorsi tagħhom b'messaġġ pożittiv li bix-xogħol il-ġid lil Maltin.